Aktar minn 120 żagħżugħ u żagħżugħa qed jipparteċipaw fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ, attività organizzata mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ bl-iskopi li toffri esperjenza ta' parlament lil dawk li l-qudiem jaf ikunu l-parlamentari Maltin. Bħala parti mill-programm ta' attivitajiet, il-parteċipanti żgħażagħ li għandhom bejn 13 u 18 sena attendew l-event ta' 3 ijiem bilan li jkollhom iċ-ċans isiru jafu lil xulxin qabel xarejn ta' ħidma illi jintemmu b'seduta formali fil-Parlament ta' Malta. F'Villa B'Sajgon f'Ħaddingli fejn iltaqgħu dawn iż-żgħażagħ tkellimna ma' Michael Piccinino, il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Bħala Kunsill taż-Żgħażagħ norganizzaw il-Parlament taż-Żgħażagħ li jkun maqsum fuq żewġ sezzjonijiet, waħda dawk ta' bejn 13 u 18 sena u waħda bejn 19 u 35 sena. F'dan il-każ is-sezzjoni ta' bejn 13 u 18 sena qegħdin jagħmlu living hawnhekk sabiex dawn il-kol flimkien jagħmlu team building activities, jiltaqgħu jagħmlu workshops differenti, eżempju public speaking, issa ħajiltaqgħu wkoll ma' xi membri parlamentari, issa jafu xulxin jaħdmu wkoll fuq il-proposti tagħhom skont is-sezzjonijiet tagħhom u hekk nagħmlu żgur li dawn ikunu qegħdin jaħdmu f'livell fejn nkunu qegħdin ukoll nigwidawhom u qegħdin jaħdmu fejn qed jieħdu gost f'ambjent li qed jieħdu gost ukoll. Is-sibt wara nofsinhar fost l-attivitajiet pjanati, iż-żgħażagħ kellhom żjara mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għaż-żgħażagħ David Aġus, illi tkellem maż-żgħażagħ u qalilhom l-esperjenza tiegħu fil-politika. Spjegalhom l-isfidi tal-politika u kif jistgħu jużaw il-politika biex itejbu l-ħajja tal-oħrajn. Fil-Parlament taż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ ta' taħt 18 sena se jiddiskutu l-opportunitajiet fid-dinja tax-xogħol, it-tibdil fil-klima u l-kultura u l-innovazzjoni. Żgħażagħ ta' il fuq minn 18 sena se jiddiskutu l-immigrazzjoni u l-protezzjoni umanitarja, l-edukazzjoni riproduttiva u s-saħħa u d-deċentralizzazzjoni u d-devoluzzjoni f'Għawdex. Lan aħħar hu li kull grupp iħejji setta proposti u riżoluzzjonijiet kif tispjega l-Uffiċjal Nazzjonali tal-KNZ Jasmine Farrugia. Bħalissa fil-livin ikunu qed jagħmlu l-brainstorming process biex imbagħad jiktbu l-proposti, imbagħad minn dawn il-proposti jagħmluhom riżoluzzjonijiet li ħajjippreżentawhom fil-Parlament. Ovvjament dakinhar tal-Parlament ħajjiddibattu, iżda min-naħa tagħna bħala Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ il-proċess ma jaqafx hemmhekk. Wara s-seduta tal-Parlament immexxu dawn ir-riżoluzzjonijiet mal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż biex ovvjament l-idea tagħhom jiġu kemm jista' jkun implementati u resquhom il qudiem. Is-seduti tal-Parlament taż-żgħażagħ isiru kollha f'Settembru.